Nselmulkom u nistidnukom għal dal-programm tal-Front ma tinilqumu u tal-kampanja Ħelsien Nazzjonali. Mija għandi Sami Mejla, il-Chairman tal-Front ma tinilqumu. Wieħed mis-sagri reġġi kbar tal-Gvern Nazzjonalista ta' żmien il-Prim Ministru Gondi u l-Ministru Austin Gatt kien il-qerda tat-tarsnali f'pajjiżna. Kienet industrija antika ta' pajjiżna li kienet trawwem mijiet tan-nies tas-sena u tħaddem eluf ta' ħaddiema fl-industrija. Dan għamlu bl-iskuża illi l-politika tal-Unjoni Ewropea li hija żbaljata ma tippermettix l-Gvern jagħti għajnuna lill-industriji biex ikunu jistgħu imexxu u jimpjegaw iħaddmu n-nies. Dan qed ngħidu għaliex dan l-aħħar din il-kumpanija li ingħatat il-faċilitajiet tat-tarsnali kbar li għandna fil-Kottonera, il-kumpanija minn Sqallija Palombo qalet li se jissieħbu magħha jew tissieħeb magħha kumpanija ta' cruise liner. Jiena se nsaqsi lil sieħbi x'għandu xi jgħid dwar din l-aħbar. Kif qed inti Dott, mill-medja sirna nafu illi Palombo ħajdaħħal shareholding ta' 50% il-kumpanija ta' cruise liners li hija bbażata Napli, kumpanija kbira. Il-Gvern sal-lum ma jidilli li għal xejn dwarha din il-biċċa tax-xogħol, għax ma qrajt xejn fil-gazzetti li kien hemm xi statement min-naħa tal-Gvern. Però l-Gvern ma jistax joqgħod siket fuqha biċċa bħal din għax għandu diversi responsabiltajiet lejn il-poplu, inkluż illi jinforma l-poplu x'inhu jiġri, inkluż ukoll illi jara illi jekk din isseħħ dina l-bidla fix-shareholding isseħħ biex iġġib il-ġid lill-poplu Malti, mhux biex iġġib iktar irda lill-poplu Malti. Għaliex qed ngħid hekk. Għaliex jekk isseħħ din l-bidla fix-shareholding jista' jkollha riżultat tajjeb għall-poplu u jista' jkollha riżultat ħażin. Għaliex ħanibdew bir-riżultat tajjeb u jalla jekk ikollha riżultat tajjeb kieku isseħħ. L-ewwel nett għaliex jekk ħassir din biex il-kumpanija tal-cruise liners iġġib iktar xogħol għat-tarsna ta' Malta, allura ħajkun hemm utilità iktar tal-faċilitajiet tat-tarsna, il-pajjiż ħajdaħħal iktar flus, ix-xogħol ħajikber u nisperaw illi bekk it-tarsna ma tibqax vetrina tax-xogħol prekarju u ta' cheap labor barrani. Sal-lum it-tarsna bil-bidla li saret hija vetrina f'Malta, waħda mill-ikbar vetrini f'Malta tax-xogħol prekarju fejn il-ħaddiema m'għandhomx kuntratti indefiniti kif kienu dejjem il-ħaddiema tat-tarsna. Ħaddiema tat-tarsna dejjem kienu tal-post, illum m'għadux jeżisti da fit-tarsna li ħadd tkun tal-post kollha bil-kuntratti qegħdin. Ukoll xi ħaġa li qatt ma kienet fit-tarsna illi Palombo jimpjega l-barranin bħala cheap labor. U dina vetrina tek. Issa jekk b'dan bil-bidla fix-shareholding se jiġri illi il-kontra ġifieri ikun hemm iktar xogħol, iktar utilità u l-ħaddiema itejbu l-kondizzjonijiet tagħhom, allura dina tkun xi ħaġa tajba. Għaliex però nibża jien li di tista' tkun xi ħaġa ħażina ħafna. Għaliex din kumpanija tal-cruise liners minn Napli, kumpanija kbira, sa fejn vien m'għandix esperjenza fit-tiswija tal-bastimenti u ma jidhirlix li għandha investiment f'xi tarsnari. Allura jista' jkun li Palombo miftiem da bil-qoddim biex
dina il-bidla fi shareholding tkun immirata għal dak li hu spekulazzjoni. Mhux biex jiżdied ix-xogħol imma biex, pereżempju, l-ewwel jgħidu ħajamlu terminal tal-passiġġieri fin-naħa tas-Six Dock, u mbagħad jgħidu sardu nagħmlu accommodation, u mbagħad jgħidu sardu nagħmlu flattijiet, u tiġi real estate, tiġi parti mit-tarsna, parti mill-erja tat-tarsna, flok tintuża għat-tiswija tal-bastimenti tispiċċa tiġi bħala spekulazzjoni. Ġraw ħafna diġà f'Malta hekk rajna ħafna każijiet oħra biex Palombo u dil-kumpanija sempliċement jagħmlu flus minn fuq ir-real estate. U dan żgur li ikun ta' żvantaġġ kbir mill-angoli kollha ikun ta' żvantaġġ. Mhux għal ħaddiema biss, mhux għal ħaddiema li jaħdmu hemmhekk fit-tażna biss, mhux għal klassi tal-ħaddiema biss imma għal poplu Malti kollu. Issa forsi wieħed qed jismani jgħid imma il-għala għandu jiġri hekk ħażin flok jiġri tajjeb. Għaliex m'għandux b'dil kumpanija jiżdied ix-xogħol tat-tiswija tal-vapuri. Is-suspetti jidħlu min-naħa tiegħi ngħid għax sal-lum wara xar snin, sal-lum ma kienx hemm sitwazzjoni fejn il-gvern qed jikkmanda l-Palombo f'Malta, imma sitwazzjoni kienet fejn Palombo kien qed jikkmanda l-gvern hawn Malta. Għaliex? Jiena nixtieq infakkar illi il-kuntratt li kellu li għandu Palombo kien jorbot illi fl-ewwel 5 snin Palombo rrid jinvesti 23 miljun euro u nofs, speċifikati b'liema proġetti għandu jagħmel dana, u sal-lum żgur li m'għamilhomx dan għax qatt l-gvern u laqqasu qatt ma taw randikont ta' x'għamlu x'mamlux. U dan huwa nuqqas kbir. Iktar mill-gvern huwa n-nuqqas huwa kbir milli ta' Palombo lejn il-poplu Malti, għax il-gvern huwa elett mill-poplu u l-gvern huwa responsabbli li jinforma l-poplu. Għaliex qed ngħid hekk ukoll. Ftit wara li ħattarsna Palombo, Alfred Sant u Joe Mizzi bħala membri laburisti fil-Parlament, kien hemm il-gvern ta' Gonzi, attualment f'Ottubru ta' 2011. Kienu staqsaw fuq dal-iżvilupp u ħanaqra nikkwota mill-Parliamentary Question. Fil-Parlament staqsaw kemm hija n-nefqa totali sal-lum, ġifieri sa l-ewwel sena li ħa Palombo fideh, sena u nofs, li huma l-proġetti li wettaq skont il-kuntratt Palombo u bliema mod il-gvern qiegħed jiċċekkja, jassigura li jara li vera Palombo miexi mal-kuntratt fuq dak li żvilupp. Xahar wara, f'Novembru ta' 2011, Gonzi, Prim Ministru, risponda. U risponda u qal ħanaqra il-gvern se jassigura li l-kumpanija Palombo iżżomm l-impenn tagħha skont il-ftehim. U se jassigura qal ħajjiċċekkja u jagħmel. U għadda żmien u sa 6 xhur wara sa Marzu ta' 2012 ma kien hemm l-ebda risposta ta' xejn u Alfred Sant, membru parlamentari, reġa' staqsih il-Gonzi, għallu tista' jekk jogħġbok issa wara 6 xhur tagħti tweġiba wara 6 xhur li kien għamel l-ewwel mistoqsija. Sal-lum għaddew 8 snin, għaddew 10 snin minn mindu Palombo ħattasna fideh. Għaddew 8 snin minn meta Alfred Sant reġa' għamel it-tieni darba l-mistoqsija u sal-lum il-poplu Malti ħmar kien u ħmar għadu fuq ir-risposta ta' jekk Palombo mexiex mal-kuntratt jew le skont kif stipulat. Jiena allura bil-fors ngħid illi Palombo ma mexiex miegħu apparti li jiena naf minn ħaddiema u ħaddiema tat-tarsna li ħadmu hemmhekk u li assolutament mhux il-każ. Anzi naf li kien hemm deteriorazzjoni kbira tal-kapital, naf li Palombo anke bieħ equipment flok investa, insomma, dana suppost li l-gvern qed jiċċekkjahom daw suppost qed jgħid lill-poplu Malti ġara u ma ġarax, però jidher li f'Malta matul dal-10 snin il-Palombo kien jikkmanda lill-gvern u mhux il-gvern kien jikkmanda lill-Palombo. Aktar minn hekk, tant kien jikkmanda Palombo lill-gvern u mhux viċi versa, illi ftit wara
li Alfred tant tagħmel dil-mistoqsija u Mizzi tal-Karkara. Palombo ftaħar pubblikament fit-Times waqt intervista ma' Kurt Sansone illi ju ma jimxiex mal-kontratt fir-realtà għaliex qed ngħid hekk. Hawnhekk għandi kopja tat-Times jiena tal-20 ta' Novembru 2011 fejn saret dil-intervista minn Kurt Sansone ma' Palombo. U fost l-affarijiet li saqsih Sansone għallu illi l-kumpanija tiegħu suppost li investiet, li qiegħda tinvesti fl-ewwel 5 snin 23 miljun euro u nofs u saqsih lil Palombo jekk hux qiegħed jonora dak li għandu fil-ftehim. Għandi kopja tat-Times hawnhekk f'idejja. Palombo risponda għal aħna daw ġa investejnihom. M'hemmx għalfejn ninvestuhom iktar fl-equipment kif qed jgħid il-kuntratt. Għalax aħna meta ħallasna ilfi biex ħadna t-tarsna dak huwa investiment li mhu vera xejn. Jiena ngħidlu dak huwa frodi mhux investiment u jekk il-Prim Ministru jaħseb mod ieħor jispjegana ħaneħdu pjaċir nitalmu. Ġifieri tant kien hawn sitwazzjoni fejn Palombo kien qed jikmanda l-gvern u mhux il-gvern kien qed jikmanda lil Palombo illi bil-fors imbagħad tgħid issa x'se minn kapital bħal dak. Bir-raġun li wieħed jistaqsi, jiena hawnhekk ngħid illi nerġa' nsostni illi l-gvern Laburista ma jistax joqgħod isuppa trappista fuq dis-sitwazzjoni, ma jistax joqgħod fis-silenzju qiegħda sseħħ din għall-bidla fix-shareholding u l-poplu Malti ħmar kienu ħmaradu fuq dak li ġara u qed jiġri fit-tażna. Il-gvern għandu obbligu morali, għandu obbligu legali, għandu obbligu bħala funzjoni, bħala gvern, illi l-ewwel nett jara illi dil-bidla fix-shareholding tkun immirata mhux għall-ispekulazzjoni tar-real estate imma biex l-attività industrijali tat-tiswija tal-bastimenti tikber u da skont il-ftehim m'hemm l-ebda skuża illi jsir xi ħaġa oħra. Anzi, jiena ngħid li għandu jmur fil-Parlament, il-Gvern għandu obbligu li jmur fil-Parlament u jiċċara quddiem il-poplu Malti il-pożizzjoni tiegħu il-Gvern fuq din. U jekk hemm bżonn jagħmel liġi fil-Parlament illi tassigura illi din l-bidla fix-shareholding ma ssirx biex ikun hemm spekulazzjoni ta' green area għax hekk jista' jiġri. Jalla ma jiġrix hekk. Imma l-indikazzjonijiet hekk huma ħalli nkunu ċari meta wieħed jara l-affarijiet kollha. Il-Gvern Malti għandu l-obbligu wkoll li issa wara 10 snin jinformaħu jgħidlu realment x'ġara fit-tażna matul dal-10 snin. Jekk hux vera illi flok kien hemm żvilupp kien hemm deteriorazzjoni tal-equipment, kull min ħadem hemm kulħadd jafa din. Jekk hux vera illi da Palombo biex jaħdem bit-cheap labor kellu kumpanija rreġistrata tal Panama, il-gvern għandu jgħidhom jekk hux vera jew li daw l-affarijiet. Għandu jgħid il-gvern jekk da Palombo li jiftaħar kemm qala għax meta dan jekk kemm qala flus. Kemm ħallas taxxa wkoll, ħanaraw hux vera qala jew ma qalax u kemm ħallas taxxa, daw kollha għandu jgħidhom. Il-gvern għandu jmur ukoll fil-Parlament biex jassigura u bliġi għandu jagħmilha din illi issa jekk se shareholding kumpaniji oħra kummerċjali mhux biss għandha ssir bil-mira li jiżdied il-ship repair, imma għandu jaċċerta ruħu wkoll illi l-ħaddiema li jaħdmu hemm ma jibqux vetrina ta' cheap labor barrani u ta' xogħol prekarju tal-ħaddiema Maltin. Din anzi għandu jagħmilha. Jiena x'se jiġri ma nafx. Li qed ngħid huwa illi
di tista' tkun xi ħaġa tajba. Tista' tkun xi ħaġa tajba. Jekk ġifieri l-kumpanija ħad investi fit-tarsna ta' Malta biex iżżid ix-xogħol tagħha hawn Malta, allura tkun tajba. Jidħlu ħafna dubji anke hawnhekk jien għaliex. Għax kif inhu organizzat Palombo, small scale organizzat Palombo, u 4 passi l-bot minna fl-Italja hemm tarsnari organizzati bil-kbir fuq it-tiswija u jkun hemm major overhauls tal-vapuri tal-passiġġieri. Allura jidħollok anke ħafna dubju, anke minħabba fek jidħollok id-dubju. Allura bil-forsi kun hemm daw id-dubji, però jekk għall-anqas ħasseh din, daw kumpanija kbira l-MSC tal-lana, ġifieri jekk iridu vera, ġenwinament, ġejjen hawn biex l-industrija tespandi iktar, tikber iktar f'dak li huma attività, allura tkun xi ħaġa tajba. Imma jekk il-pjan diġà huwa bil-lest biex Palombo flimkien mal-kumpanija tal-passiġġieri u jista' jkun hemm anke Maltin imdaħlin magħhom ma niskantax jiena għax illum shareholding jien biħlem walaw minn ġurnata l-oħra. Biex is-naħa tas-six dock u n-naħa tat-two dock jispiċċa bħala green area għal-bini, allura dak ikun skandlu. It-tieni skandlu fuq l-iskandlu li semmejt int, ta' meta l-ikbar industrija ta' Malta li kienet tissupplixxi it-trades kollha f'Malta u l-lum nafu kemm hawn nuqqas ta' ħaddiema tas-sena ikun it-tieni skandlu illi ħajseħħ bil-barga jekk jiġri hekk ikun qed iseħħ bil-barka tal-Gvern Laburista. Issa dejjem insistejna u nkomplu ninsistu illi l-irda tat-tarsnari f'pajjiżna hija waħda mill-ikbar sagrileġġi li l-Gvern Nazzjonalista wettaq. U dan wettqu mhux għal ħaddiema biss li kienu jaħdmu u li telfuhom ix-xogħol, il-mijiet fuq l-eluf ta' ħaddiema li telfu ix-xogħol, imma anki għaliex pajjiżna mit-tarsnali kellu l-Università tal-ħaddiema tas-snajja. Ġenerazzjoni wara ġenerazzjoni ta' ħaddiema tas-snajja trawmi fit-tarsnali ta' pajjiżna. U meta inqerdu it-tarsnali f'pajjiżna, inqerdet l-Università li kienet trawwem il-ħaddiema tas-sena pajjiżna. U l-ħaddiema tas-sena, ħaddiem tas-sena. Ma taqbadx u tagħmlu, imma ħafna jintirtu mill-missirietu fil-familja id-dem jatik illi inti tinxeħed għal sena ta' missierek. U dawn kien ta' użu u ġid kbir għal pajjiżna. Il-Gvern Nazzjonalista Gondi u Wostingat erdu għadi għaliex aċċettaw il-politika żbaljata tal-Unjoni Ewropea illi tipprojbixxu ma tħallix il-Gvern jagħti state aid għajnuna lill-industrija jekk l-industrija jkollha bżonn għajnuna biex jitkompli timpjega tħaddem in-nies. Issa meta il-Gvern kien jagħti l-għajnuna lit-tarsna biex tkunu jistgħu jaħdmu hemm, il-pajjiż kien fil-fatt jitħallas ta' dan l-għajnuna li jagħti għaliex ix-xogħol kien fit-tarsnari kien kollu xogħol li jdaħħal lil pajjiżna flejjes barranin, għax kien xogħol għal barrani. Mela mu iż-żgħażagħ tagħna fis-snajja, pajjiżna kellu introjtu mill-xogħol li jagħti lil barranin li kien introjtu regolari.
U allura l-għajnuna li l-gvern Malti kien jagħti kien iktar milli kienet ġustifikata u kienet żbaljata u hija żbaljata llum il-politika tal-Unjoni Ewropea li tipprojbixxi li gvern jagħti għajnuna lill-industrija brisku gvern jagħti għajnuna lill-industrija ikun qed joħloq kompetizzjoni inġusta ma' industriji oħra li jikkompetu ma' dik l-industrija li tkun qed tiġi mejjuna. Din hija waħda mir-raġunijiet illi l-Unjoni ir-Renju Unit insista li joħroġ mill-Unjoni Ewropea biex il-gvern tar-Renju Unit ma jibqax marbut li ma jistax jagħti għajnuna statali state aid lill-industri lokali. Per eżempju, jekk il-gvern tar-Renju Unit juhu fideh il-railways għaw it-trenijiet għaliex marru ħafna l-lura kemilhom li ġew privatizzati li għaddew għal privat, il-gvern ikun ipprojbit kieku baqa fl-Unjoni Ewropea milli jagħti l-għajnuna li hemm bżonn. Għalhekk din hija waħda mir-raġunijiet li l-Eurosettiċi tar-Renju Unit insistow li l-gvern tar-Renju Unit jinħeles mill-obbligu li ma jistax jagħti state aid. Fil-Renju Unit fil-fatt imħabba l-fatt li tħadmet dil-politika żbaljata tal-Unjoni Ewropea inqerdu industriji kbar li għalihom ir-Renju Unit kien rinomat mad-dinja kollha. Inqerdu l-industriji propjament għaliex il-gvern tar-Renju Unit ma setax skont il-politika tal-Unjoni Ewropea jagħti l-għajnuna meħtieġa. Issa fil-każ tal-pajjiżna mhux biss inqerdet l-ikbar industrija li kellu f'pajjiżna għal snin mhux ġenerazzjonijiet imma sekli sa pajjiżna kien rinomat għat-tiswija tal-bastimenti mill-żmien ġifieri l-ordni fi żmien iktar l-Imperu Ingliż u anke wara meta l-tarsnari ġew konvertiti għal xogħol kummerċjali fuq xogħol privat, mhux għal servizzi biss. Issa f'pajjiżna din l-industrija inqerdet u minfloka ma sar xejn għal numru ta' snin biex iż-żgħażagħ tagħna jitrawmu fis-snaqja. Issa qed isir sforz ħalli fil-Flemkas jiġu imalma u mħarġa s-snajja. U hemmhekk wieħed jara kemm kien żbaljat il-Gvern Malti meta qeret il-taħriġ li kien isir fit-tarsnali. Mingħajr ma il-Gvern rabat lill-kumpanija li ta' il-faċilitajiet enormi li hemm fit-tarsnali, il-kilometri ta' bankini li magħhom jistgħu jorbtu l-bastimenti għat-tiswija, in-numru ta' baċiri li hemm illi mhumiex użati minkejja l-investiment enormi li sar fihom, dawn huma ħwejjeġ illi pajjiżna qed jitlef il-frott tagħhom li kienu saru fl-modi li l-gvern irmihom meta u ta' l-kumpanija Palombo mingħajr ma rabata kemm hija obbligata li tħaddem ħaddiema Maltin ir-relazzjoni
għal faċilitajiet enormi li ingħataw lil din il-kumpanija fit-Tarsnari. L-impjant li jingħata sieħ bisemma l-investiment li l-kumpanija imissa għamlet. Mhux biss ma żdiex l-impjant ġewwa Tarsnari, imma hemm ukoll żgur suspetti illi parti mill-impjant fil-fatt itneħħa u ttieħed band oħra. Jiġifieri tnaqqas l-impjant li kien hemm fit-Tarsnari. U laqqas rabata lill-kumpanija li għalmenu kull sena trid tħarreġ trawwem numru ta' żgħażagħ fis-snajja. Bħalma kien jsir fit-Tarsnari meta kienu jiffunzjonaw kemm taħt il-Gvern Ingliż u iktar meta waqgħu taħt il-kontroll tal-ħaddiema Maltin. Issa nfakkar ukoll li bil-erda tat-Tarsnari inqeret ukoll il-kunċett li l-ħaddiema jipparteċipaw, jieħdu sem fit-tmexxija tal-azzjendi tagħhom. Huma mhux biss jaħdmu jagħtu x-xogħol, imma wkoll jieħdu sem fit-tmexxija ta' fejn ikunu jaħdmu. Dal-prinċipju li kien daħal pajjiżna il-Workers' Participation u Workers' Management, il-ħaddiema jieħdu sem fil-maniġjal tal-azzjendi tagħhom, dan issa inqeret kompletament. Għax ma naf ebda azzjenda fejn hemm rappreżentanti tal-ħaddiema fit-tmexxija tal-azzjenda kif kien hemm fit-Tarsnari. Mela mhux biss inqerdet l-Università ta' Snajja pajjiżna, mhux biss intilfu it-trawwim taż-żgħażagħ li kienu jsiru fis-Snajja kull sena pajjiżna, mhux biss naqas it-dħul għal pajjiż tax-xogħol li kien isir lill-kumpaniji barranin tal-bastimenti fit-Twissija u l-bini tal-bastimenti. M'għandniex ninsew illi f'pajjiżna il-ħaddiema tagħna mhux biss kienu kellhom il-ħila li jsewwu il-bastimenti, it-tiswija tal-bastimenti, imma anki talmu jibnu il-bastimenti, kemm fit-Tarsnari ta' Bolbla kif ukoll iktar u iktar il-Marsa fejn il-ħaddiema tat-Tarsnari ta' Bolbla kienu jgħinu lill-ħaddiema ġodda tat-Tarsna tal-Marsa biex jibnu il-bastimenti. Dan kollu intilef għal pajjiżna imħabba il-kapriċċ ta' Gonzi u Ostingat illi erdu il-Tarsna ta' f'pajjiżna biex jissodisfaw il-politika żbaljata tal-Unjoni Ewropea li pajjiżna il-gvern ma jistax jagħti state aid. Din hija waħda mid-diżastri li għamlu il-gvern nazzjonista pajjiżna li għaliha il-poplu Malti se jħallas u se jkompli jħallas għal ġenerazzjonijiet li ġejjin sakemm nerġgħu ninfatmu mill-politika żbaljata tal-Unjoni Ewropea u jkun hemm gvern li jħares l-interessi tal-poplu Malti u jerġa' jieħu f'idejh it-Tarsnari biex il-faċilitajiet kbar li hemm fit-Tarsnari jintużaw għal ġid tal-pajjiż u biex jitrawmu il-ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-ħin ma jippermettinniex inkomplu fuq dan is-suġġett, nirringrazzja lil sieħbi li ħan din l-okkażjoni ħalli nitkellmu fuq dan il-suġġett importanti għal pajjiżna. Nitolbukom li tkomplu tisimgħuna kull nhar terba fid-9 ta' filgħaxija
U rfakrukom l-programm jiġi repetut is-sibt fil-5 ta' wara nofsinhar u dejjem infakrukom biex taraw il-website tal-CNI u tal-Front Malti l-Nqumu. Insalmukom.